One ser iwassal xandira politika. Bonġu l-odwa tajba nilqa lil daw kollha li din isegwuna fuq One Television, One Radio u kif ukoll fuq Facebook Live sabiex fil-ħin li ġej jsegwu l-intervista tiegħi mal-Prim Ministru Robert Abela. Bonġu Prim Ministru. Bonġu Paula, nsellimlek il-ħadd tajjeb lilek lil kulħadd il-poplu Malti, il-poplu Għawġ, il-kull min huwa residenti fil-Gżejjer Maltin. Illum verament nistgħu nitkellmu dwar ħadd tajjeb, ħadd sabiħ, ħadd li verament jiddefinixxi il-fejn sejrin fil-ġimgħat li ġejjin, fix-xhur li ġejjin. Pożittiv, ottimist, aktar milli pożittiv, oġġettiv, però oġġettiv u fatwali. U f'daw l-aħħar ġimgħat dak kien il-kejl li ddefinixxa lil dan il-gvern. Kemm konna oġġettivi aktar milli pożittiv, għax inti tista' tkun pożittiv u mbagħad dak li titkellem dwaru tara li ma jimmaterjalizzax fir-realtà. Tkun pożittiv tgħid se tiġri ħaġa u tiġri l-oħra. Aħna konna dejjem oġġettivi. Qatt mollejna l-aspettattiva fil-mument illi kien hemm bżonn li ngħidu iva l-pajjiż hemm diffikultajiet. Meta nħarsu lejn is-7 ta' Marzu, konna mill-aktar oġġettivi, konna mill-aktar realistiċi. Iva, il-pajjiż qed jirrinfaċċja xi ħaġa li d-dinja kollha kienet għadha marat bħala fis-snin ta' qabel. Min qatt qabel pandemija bħal din, jekk irid wieħed imur verament fis-snin passati biex wieħed jara li kellna xi ħaġa simili. Meta mbagħad l-affarijiet bdew mixin il qudiem, meta bdejna naqelbu għal affarijiet aktar pożittivi, hemmhekk għadna iva hemm raġġ ta' dawl, hemm id-dawl wara id-dlam u hemmhekk konna wkoll oġġettivi. U llum ma nitkellimx dwar pożittività, ma nerġa' nitkellem dwar oġġettività. Il-pożittività u l-oġġettività li rajna mill-4 ta' Mejju il-qudiem li fit-22 ta' Mejju, jiġifieri nhar il-ġimgħa li għaddiet imxejna fil-pass illi jmiss lejn aktar normalità, lejn ritorn għal aktar normalità u din hija llum qegħdin nitkellmu dwarha, ir-ritorn għan-normalità. U nhar il-ġimgħa jekk kien hemm sentiment komuni għall-poplu Malti Għawġ kien dak is-sens ta' soljef li kulħadd qal għall-erwieħ. Jekk tgħid il-ġimgħa l-ewwel ħaġa filgħodu x'kien qomt kienet meta toħroġ barra u tara kafeterjas miftuħin f'nofsinhar tara ristoranti miftuħin il-belt għall-erwieħ. Xi ħaġa tant normali imma li tant konna din inħarsu l-qudiem għaliha li nerġgħu lura lejn it-triq tan-normalità. Antiċipajt li l-ewwel mistoqsija għaliex fil-fatt bla dubju wieħed qed jaddatta għal din in-normalità ġdida. Meta tħares inti bħala Prim Ministru lejn il-feedback anke li kellek minn nies normali tal-industrija u tanalizza b'mod parallel mal-fatti mediċi. Kemm inti konfidenti li n-nies anke mentalment ser jadattaw għal din normalità l-ġdida għaliex qabel fejn konna noħolmu li noqogħdu daqshekk il-bot minn xulxin qabel tidħol f'ristoranti tagħmel is-sanitizer. Kemm inti konfidenti illi ħanaqbdu r-ritmu u nadattaw daqs li kieku kienet parti minn ħajjitna dejjem? Is-saħħa u l-ekonomija tista' tħares lejhom bħala żewġ affarijiet li ma jmorrux ma' xulxin fil-verità huma komplementari għal xulxin. Huma żewġ naħat tal-istess munita. Mingħajr saħħa tajba, mingħajr servizz ta' saħħa tajjeb, ma jista' qatt ikollok ekonomija tajba. Mingħajr ekonomija b'saħħitha u reżiljenti, ma jista' qatt ikollok servizz ta' saħħa tajjeb. Dan ma tgħidux it-teorija ma jgħiduh il-fatti. Jekk inħarsu lejn il-Greċja x'ġara fil-Greċja. Meta kien hemm ir-riċessjoni, l-ekonomija tal-pajjiż marret lura l-ekonomija ta' dak il-pajjiż. Marret lura ma setax isir investiment fil-qasam tas-saħħa u rajna li fi żmien qasir il-healthy life expectancy minn 67 sena fi żmien qasir niżlet għal 64 sena. Dak kien l-impatt tal-fatt illi l-ekonomija ma bdietx iddur b'mod tajjeb l-impatt negattiv fuq is-sistema tas-saħħa. F'pajjiżna rajna bil-kontra. Il-mod b'saħħtu li kibret l-ekonomija f'dawn l-aħħar 7 snin issarfet f'aktar infieq f'aktar investiment fis-settur tas-saħħa tagħna. Dan nemmen jien anzi konvint illi kien kriterju ewlieni li bis-saħħa tiegħu irreġistrajna dan is-suċċess enormi f'dawn l-aħħar ġimgħat. Meta wieħed iħares lejn is-suċċess li għamilna f'pajjiżna fil-qasam tas-saħħa minn mindu faqqat l-imxija tal-coronavirus f'pajjiżna tara illi s-suċċess huwa wieħed li ma tistax iċċekknu tant huwa kbir meta tipparaguna ma' ġara f'pajjiżi oħra f'dak li huma statistiċi fil-mod kif ikkontrollajna din l-imxija u anzi qas ngħid minn meta faqqet f'pajjiżna minn qabel il-mod kif ippreparajna kif antiċipajna għaliex ir-riċetta tas-suċċess turik
illi kienet il-mod kif ippreparajna, ma qadniex nistennew li jkollna l-ewwel każijiet li tibda taħrab is-sitwazzjoni minn idejna u mbagħad nibdew nirreaġixxu, imma tlaqna ħrabna minn qabel. U għaldaqstant imbagħad dak effettwa għaliex illum aħna qegħdin inkunu fuq qudiemnet milli nneħħu l-miżuri restrittivi. Għaliex tlaqna kmieni, ikkontrollajna l-imxija b'mod tajjeb ħafna ħafna, u allura il-konsegwenza loġika ta' dan kollu kienet illi fil-moment li aħna qtilna dik l-imxija stajna mbagħad nibdew nirrilassaw il-miżuri restrittivi aktar qabel milli jistgħu jagħmlu pajjiżi oħrajn. Għaldaqstant hemm din il-fiduċja fin-nies. Il-fiduċja fl-aħħar mill-aħħar hija kif għadt inti kwistjoni ta' fiduċja u kemm in-nies huma lesti illi jadattaw dak li ġara nhar il-ġimgħa, dak li ġara l-bieraħ u dak li se jkun qiegħed jiġri llum. Juruk illi n-nies huma mimlijin kuraġġ li iva huma lesti li jaddattaw għal miżuri li wara kollox huma verament wieħed jista' jitkellem dwar miżuri restrittivi li saru, anzi qas nitkellem dwar miżuri restrittivi ma dwar protokoll ġdid ta' kif wieħed irid jekk inti mor ġo restorant, jekk mor tant hairdresser, prekawzjonijiet illi fl-aħħar mill-aħħar huma intenzjonati biex ikomplu jħarsu s-saħħa tagħna u fl-istess waqt imma jekk huwa restorant qegħdin inħalluh jopera, sa tgħid inħalluh qed jopera at full capacity. Illum le, nhar il-ġimgħa le, s-sibt le, illum le. Jien nittama wkoll li aktar ma jgħaddu ġranet, aktar ma nibqgħu nirreġistraw riżultati pożittivi mill-aspett tas-saħħa, wieħed ikun jista' jibqa' jirrilassa dak il-protokoll u allura tiġi back to business, back to normal aktar malajr, imma iva tajna nifs ġdid, ġifieri jekk tara anti anke l-flow ta' nies fit-toroq, tara li hemm il-fiduċja, tara li n-nies iva mixjin lura lejn din in-normalità ġdida, sa jekk jista' tkun normalità ġdida transitorja, għal perjodu transitorju sakemm niġu lura għan-normal kif kien fi frar li għadda, jew jekk se jkollna normalità ġdida li forsi testendi ftit iktar. Wieħed dak huwa dibattitu li wieħed qed irid jidħol fih. Li hu ċertu żgur imma li n-nies għandhom il-fiduċja u jiena dan l-appell nibqa' nagħmel għall-fiduċja tan-nies. Aħna f'kull pass li mxejna u rejna kemm nafu x'qegħdin nagħmlu. U kburi ngħid li iva ħadna deċiżjonijiet tajbin waħda wara waħda u tneħħija tal-miżuri restrittivi kemm fl-4 ta' Mejju kif ukoll fit-22 ta' Mejju u issa fil-pass li jmiss li nkomplu nneħħu l-miżuri restrittivi juru kemm verament nafu x'qegħdin nagħmlu. Fuq kollox, għal kull miżura restrittiva li neħħejna hemm ix-xjenza li qiegħda tissapportja dak il-pass li qegħdin nagħmlu. Xtaqt niċċita ftit l-istatistiċi li għandna f'pajjiżna. L-ewwel nett, il-mod kif żidna t-testing aħna f'pajjiżna. Llum tlajna għal 60,000 swab test. Ġifieri din hija xi ħaġa li ħares madwar l-Ewropa kollha. Ara il-persentaġġi komparati mal-popolazzjoni u ssib li ħadd jagħmel it-testing intensiv li qegħdin nagħmlu aħna. U bekk kull pass li inti tagħmlu jkollok il-fiduċja f'dak li qed tagħmel. Però jekk inħarsu lejn perjodu mis-7 ta' Marzu għas-7 ta' April illi għadda 7 ta' Marzu meta daħħalna dikjarajna l-emerġenza ta' saħħa pubblika mela neħdu l-ewwel xahar. It-testing dakinhar kien bej terz għan-nofs ta' dak li qegħdin nagħmlu llum, aktar lejn terz milli lejn in-nofs ta' dak li qegħdin nagħmlu llum. U dakinhar rata ta' każijiet pożittivi kumparata mat-testing kienet ta' 2.7%. Mis-7 ta' April għas-7 ta' Mejju, jiġifieri mbagħad xahar wara, żdied it-testing spara l fuq ir-rata ta' testing li għamilna, imma l-każijiet pożittivi minn dak it-testing miżjud li bdejna nagħmlu minn 2.7% niżel għal 0.7%. Ġifieri naraw kif waqgħet ħafna u ħafna ir-rata ta' każijiet pożittivi. Nimxu żjed il-qudiem issa, wara li neħħejna l-miżuri restrittivi fl-4 ta' Mejju illi għadda kien hemm dat diskors illi kellna it-tieni mewġa u mhux tieni mewġa. Jiena qed il-mewġ qiegħed fil-baħar, illum qas nista' ngħid li l-mewġ qiegħed fil-baħar għax għandna ġurnata baħar sabiħ mingħajr mewġ, imma dik kienet battuta. Ħa nitkellem bix-xjenza issa, bil-fatti kif joħorġu. Mis-7 ta' Mejju sal-lum żidna t-testing u r-rata ta' każijiet pożittivi niżlet għal 0.6% reġgħet. Mela, wara li neħħejna il-miżuri restrittivi, ir-rata ta' każijiet pożittivi komplet tonqos għal 0.6%. Mela, maħniex qed nitkellmu f'termini ta' battuti issa, imma qed nitkellmu f'termini ta' xjenza, ta' fatti kif ix-xjenza tal-każijiet tat-testing li għandna titrasforma ruħha f'figuri. U dak huwa l-mod kif isiru l-affarijiet. U għal daqstant gburi għax għandna awtoritajiet tas-saħħa b'saħħithom f'pajjiżna li jafu x'qegħdin jagħmlu li dejjem jagħtuna pariri tajbin, pariri li jkunu bażati fuq fatti. Ma inti ma tistax lin-nies iddaħħal il-biża' fihom. Din mhix kwistjoni ta' biża', kwistjoni ta' edukazzjoni u li l-biża'
tibdilha f'tama jiena nifhem. Tkun realistiku wkoll. Nifhem illi n-nies għaddew minn perjodu f'pajjiżna minn numru ta' ġimgħat illi qatt m'għaddejna minnhom, inti qatt m'għaddejt minnhom, jien qatt m'għaddejt minnhom, ħadd qatt m'għadda minnhom, kull persuna li hawn ħajja f'Malta qatt m'għaddiet minnhom. Għaldaqstant tifhem li jkun hemm dik iċ-ċertu sens ta' pressjoni għaliex filli qegħdin f'emerġenza ta' saħħa pubblika u tant kemm irnexxilna noħorġu malajr minna ġifieri din hija xi ħaġa li anke lin-nies bħalma ħażdithom. Bħalma ħażdet lin-nies il-mod kif tħallna malajr fiha, kważi set tissorprendi lin-nies u qed taħsad lin-nies il-mod kemm irnexxilna noħorġu malajr u dak huwa l-aqwa ċertifikat li għandu pajjiżna. Meta nitkellmu dwar a COVID safe country, iva, da żgur li pajjiżna Malta, Għawdex, Kremuna huma a COVID safe country għax tant irnexxilna noħorġu malajr, tant irnexxilna noħorġu mhux biss malajr, imma n-numri huma li huma. Rridu nitkellmu aħna nkunu fattwali, aħna f'pajjiżna mhux biss ir-rata ta' mortalità kien bqajna żammejni għall-inqas livell possibbli. Meta nitkellem dwar mortalità, nitkellem dwar każijiet ta' persuni li kollha ta' dawk is-sitta li ġew neqsin li minn hawnhekk nerġa' nagħti l-kondoljanzi l-familjari kollha tagħhom fil-waqt li kellhom ukoll underlying conditions imma wkoll ir-rata ta' każijiet, in-numru ta' każijiet pożittivi li żammejn baxx ħafna u minn dawk il-każijiet pożittivi l-maġġoranza assoluta ta' persuni li fiequ ġewwa d-dar tagħhom li qas kellhom qatt bżonn illi jersqu lejn l-isptarijiet tagħna, il-fatt li għandna is-sodot li ddedikajna għal COVID fl-isptarijiet tagħna vojta li m'għandniex każijiet li għandhom bżonn kura akuta ġifieri intensive care u dak allura iva jagħmilek il-kuraġġ li verament illum nistgħu nitkellmu dwar b'nazzi dwar mhux futur sabiħ, issa dwar illum sabiħ. Dwar illum sabiħ, dwar għada sabiħ, dwar pitada isbaħ u jiena tinħares il-qudiem illi fil-ġranet li ġejjin f'perjodu qasir inkomplu nneħħu l-bqija tal-restrizzjonijiet li fadal biex verament mbagħad ngħidu li ġejna lejn normalità sħiħa wieħed ukoll jibqa' jirrevedi l-protocolls li hemm għaliex mhux biss wieħed irid ineħħi issa l-miżuri restrittivi li fadal imma wkoll wieħed minn żmien għal żmien jagħmel reviżjoni tal-protocolls u li jgħid isma' illum dan kien meħtieġ. Għada nista' nirrilassa biċ-ċoħra, pitada nista' nirrilassa biċ-ċoħra. Dejjem wieħed iżomm dawn l-elementi abbinati flimkien fuq kollox tibqa' ewlenija il-preservazzjoni tas-saħħa tal-poplu tagħna imma li wieħed ikun ukoll oġġettiv ma jħares lejn l-affarijiet biża' imma b'oġġettività u b'fiduċja wkoll. Lilin mill-forsi daqqa ekonomika li il-poplu, il-gvern, iċ-ċittadin minħabba l-COVID kien hemm ukoll daqqa fejn jidħol saħħa mentali. Biex nerġgħu mmorru lejn in-normalità, kien hemm bżonn ukoll ċerti miżuri li qed jimpattaw is-saħħa mentali dak li jkun jiġu rilassati u fosthom hija dik li ħadd pjaċir biha li minn għada il-familjari jistgħu jerġgħu jibdew iżuru l-anzjani tagħhom li qegħdin fil-homes tal-anzjani, ovvjament mod siguru b'arranġament speċjali. Kien pass li però fl-istess ħin bold min-naħa tal-gvern. Iva, hemmhekk ukoll ħallejna x-xjenza medika illi tmexxina l-qudiem. Jiena fimt f'dawn l-aħħar ġimgħat illi uġieħ ewlieni illi kienu qegħdin isemmu ħafna nies kien il-fatt illi ma setgħux iżuru l-qrabat tagħhom l-anzjani tagħna, dawk li kienu rikoverati fid-djar tal-gvern fosthom San Vincenzo u f'residenzi oħrajn, imma kienet miżura illi kienet meħtieġa. U għaldaqstant malli s-sitwazzjoni mill-aspett mediku beda jidher b'mod mill-aktar ċar li bdiet titjieb. U wieħed jista' jara wieħed jara kif konna s-7 ta' Marzu u kif imxejna l-qudiem u mbagħad meta dik is-sitwazzjoni mill-aspett mediku bdiet titjieb id-domanda naturali li qamet meta aħna ħanerġgħu naraw il-ġenituri tagħna li huma rekoverati fid-djar tal-gvern anke meta issa ħanbdew naraw il-ġenituri tagħna dawk li għandhom il-fuq minn 65 sena u fil-waqt li mhuwiex li għadhom qegħdin jgħixu fir-residenzi tagħhom. Hemmhekk fil-waqt li wieħed dejjem tkellem dwar guidelines jiġifieri l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna qalu li fejn għandek anzjani l fuq minn 65 sena huwa rakkomandat illi minħabba l-fatt li jistgħu jkunu iktar vulnerabbli li wieħed ma jmurx iżurhom ġewwa djar imma dik kienet fakultattiva jiġifieri wieħed mbagħad irid dejjem jagħmel evalwazzjoni tas-sitwazzjoni kif tkun. Jekk qed nitkellmu fuq San Vincenz is-sitwazzjoni kienet differenti għax inti fiżikament ma stajtx tidħol ġewwa ir-residenza. Għaldaqstant minn għada tnejn se jkollok dan ir-rilassament imma bi prudenza. Għaliex mod qed titkellem dwar it-tneħħija tal-miżuri restrittivi għal dak li huma restaurants, hairdressers, beauticians, il-bqija tal-attivitajiet l-oħrajn. Imma meta inti qed titkellem fuq djar ta' anzjani fejn għandek vulnerabilità ikbar, il-kriterji jridu jkunu differenti. U għaldaqstant din hija distinzjoni u għaldaqstant hemmhekk li huwa importanti li nibqgħu nimxu bix-xjenza. Llum
X'jagħmel sens? Jagħmel sens illum li nibqgħu nipproteġu l dawk li huma vulnerabbli u lill-anzjani tagħna. U l-pass li se jsir għada se jkun qiegħed joħloq dak il-bilanċ importanti bejn li inti tibqa' tipproteġi l-vulnerabbli imma li taċċetta li hemm realtà oħra. Dak l-uġieħ tad-distanza li kien hemm bejn ir-relatives, bejn li inti taf li hemm persuna, diffikultà li ssib ruħek fi għandek ommok għandha 90 sena, 85 sena li qiegħda f'residenza l-anzjani li inti taf li l-life expectancy tagħha dik li wara il-COVID fil-ġemp. Ir-realtà l-life expectancy jekk għandek 85 years, 90 years, taf li fadallek numru ta' snin massimu ta' ħajja. U hemm kull ġurnata li inti ma tistax iżżurhom jekk tkun imdor iżżurhom kuljum darbtej kuljum. Kull ġurnata hija ġurnata misruqa fir-relazzjoni tiegħek mal-ġenituri tiegħek, man-nanniet tiegħek nista' ngħidha nista' nitkellem first hand jien għandi l-esperjenza għaliex kienet xi ħaġa li fatt li jien ma nistax inżur. Lin-nanna tiegħi kienet xi ħaġa li kull ġurnata vera tkellimha bi Skype, tkellimha b'telefonata, imma hija realtà li inti taf li għandha 91 sena u hemm dil-qasma fiżika li inti ma tistax iżżura taqsamlek qalbek jekk hemm xi ħaġa li weġġatni kienet dik. Kien hawn min Prim Ministru jgħidlek aħjar niltaqa' mal-familja jaqbadni l-COVID u mmut milli ma narahomx u nibqa' ngħix ma narahomx il-familjari tiegħi. Daqshekk kienet reali l-weġa ta' dawn l-anzjani. Tifhmu dan ir-raġunament u għal daqstant għadha se nniedu din il-proċedura ġdida, l-protokoll ġdid li imma nibbilanċjaw iż-żewġ naħat tal-munita li inti se tkun tista' iżżur, verament se jkollok perspex li se jkun qiegħed iżomm dik il-diviżjoni, imma dak se jissarraf fl-aħħar nibqgħu nibżgħu għas-saħħa tal-vulnerabbli tal-anzjani tagħna bl-aqwa mod. U dan huwa il-parir mediku illi għandna f'dan il-mument u dan huwa il-mod kif wieħed jimxi li wieħed jibbilanċja. Din hija sitwazzjoni ta' bilanċ li wieħed jimxi b'mod raġonevoli, b'mod proporzjonat. Iva, jiena nittama li numru ta' ġimgħat oħra wieħed ikun jista' jirrilassa iktar dak il-miżuri restrittivi imma bil-mod. Ikun żball li wieħed jaġġel. Daqskemm huwa żball illi ma timxix il-qudiem meta x-xjenza tgħidlek imxi l-qudiem u toqgħod tibża u toqgħod tibża tneħħi l-miżuri u toqgħod beżza dak huwa żball. Li tiġri żejjed mill-banda l-oħra huwa żball ukoll. Għal daqstant inti importanti li tkun selettiv fl-approach tiegħek. Fejn huwa l-moment li tirrilassa l-miżuri jekk huma restoranzi jekk huma dal-bqija tal-istabbillimenti kummerċjali li ftaħna, hemmhekk ejja nimxu l-qudiem għaliex m'hemm xejn jżomm milli nerġgħu lura n-normalità hemmhekk. Fejn qed nitkellmu dwar djar tal-anzjani, ejja nkunu aktar prudenti hemmhekk u l-passi nagħmluhom b'mod meqjus u fil-mument li jkun imiss. Din il-ġimgħa tħabbar ukoll proċess ieħor ta' ħlasijiet ta' benefiċċji soċjali illi għal ħaddiema li jaħdmu fis-settur privat inkluż dawk self-employed li laħqu mal-10 miljun euro. Pajjiżna fil-fatt offra l-aqwa pakketti finanzjarji biex jgħin il-poplu f'dan iż-żmien diffiċli. Imma l-mistoqsija li jsaqsi kulħadd fil-waqt li hu pjaċir li jirċievi ċekk kemm nifilħu għaliha din l-ispiża. Iva, qabel semmejt daqqa ekonomika Pola, ma naqbilx miegħek hemmhekk għaliex bil-miżuri li għamilna salvajna 100,000 impjieg. 100,000 impjieg, 100,000 persuna li qed tibbenefika mill-pakketti finanzjarji, mill-iskemi finanzjarji li nedejna darba, darbtejn u fadal xinniedu iżjed li bihom ippreservajna l-impjiegi 100,000 impjiegi. Ġifieri dil-ħidma li saret min-naħa tal-Malt Enterprise, min-naħa tal-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali, b'daw il-miżuri magħdudin flimkien salvajna dak il-100,000 impjieg, salvajna fuq kollox in-negozji tagħna. U wieħed jista' jħares lejn ir-rata ta' qatt bil-mod kif ikkontrollajniha. Nagħmlu paragun ma' diversi pajjiżi oħra madwar l-Ewropa, madwar id-dinja fejn ir-rata tal-qatt splodiet litteralment il fuq ma ġarax hekk f'pajjiżna għax konna kuraġġużi u investejna fin-negozji tagħna, investejna fuq kollox fil-ħaddiema tagħna. U dan kien dejjem dak l-investiment li għamilna għal dan il-mument li qegħdin fih illum, illi fil-mument li niġu lura n-normalità, niġu mill-ewwel il-businesses tagħna jkunu up and running. Dan huwa l-mod li jiena rid nara ir-ristoranti tagħna ikunu fih kif ġara nhar il-ġimgħa li mhux ikollok ristoranti li inneħħu il-miżuri restrittivi, tmur tittawlilhom u ssib il-bib magħluq. Jgħidulek għax fallejna. Le, dak huwa ċ-ċirkostanza xenarju li qatt ma ridna naraw f'pajjiżna. U nhar il-ġimgħa kont gburi li tara dawk ir-ristoranti kollha, dawk l-istabbilimenti kummerċjali kollha li kellhom il-kuraġġ fetħu u qalu aħna qegħdinaw miftuħin u fil-mument li fetħu kien hemm in-nies li marru għandhom li għamlu l-bookings, hemm ħafna bookings milli jien informat anka għallum, dak huwa il-kuraġġ li inti jkollok. Mhux biżejjed.
U fil-waqt illi is-sosten l-ewwel żewġ pakketti li tajna kienu ta' sosten finanzjarju. Sosten finanzjarju konsistenti f'wage supplement ta' 800 fix-xahar għal kull impjegat fid-diversi setturi l-aktar impattati b'mod negattiv, self-employed illi ħadu pakketti differenti wkoll. Dak kienu miżuri ta' sosten biex jipproteġu l-impjiegi fil-mument li l-kriżi mill-aspett mediku f'pajjiżna kien mistenni li titla' l fuq. Illum qegħdin inħarsu issa lejn inċentivi differenti. U tajjeb li wieħed iħares lejn il-mudell li ħarisna lejh fil-bidu ta' Marzu, meta nidejna l-ewwel pakkett u mbagħad it-tieni pakkett ta' inċentivi finanzjarji u mbagħad wara t-tieni pakkett il-kbir biex niftehmu fejn ħaqna l-patt soċjali. Komplejna nidejna aktar miżuri waħda anke b'mod singolari, issa wieħed irid jibda jħares lejn mudell differenti ta' kif wieħed se jinċentiva l-ekonomija tagħna. Ma jfissirx li qed ngħid illi il-wage supplement se jieqaf mill-lum għal-għada. Daqstant ieħor imma hija realtà illi u din jaċċettaw jgħidha kulħadd anke min qed jirċievi l-istess wage supplement li int ma tistax tibqa' tagħti wage supplement b'mod perpetwu. Kieku jkun ifisser kollass tal-ekonomija ta' pajjiżna. Dak kien qiegħed hemmhekk u jibqa' hemmhekk sal-mument li n-negozji tagħna imorru għan-normalità, l-businesses imorru għan-normalità u allura wieħed ikun jista' ineħħi dak il-wage supplement b'mod illi nerġgħu verament nistgħu nitkellmu dwar in-normalità. Imma illum huwa l-mument li nibagħtu dak is-sinjal ta' fiduċja fl-ekonomija tagħna u li r-rota ekonomika għandha terġa' taħrab. Għandha terġa' taħrab. U għaldaqstant fil-waqt li fl-ewwel fażi tkellimna dwar a wage supplement li jkun qiegħed wieħed ta' sosten, illum fil-ġranet li ġejjin issa rridu nniedu aktar miżuri ta' inċentiv biex inkomplu ndawru r-rota ekonomika bl-istess mod li kienet qed iddur b'mod b'saħħtu numru ta' ġimgħat ilu. Iva, jaqbillek u rridu ninċentivaw lin-nies li inti jaqbillek tonfoq. X'turina t-teorija fl-ekonomija f'pajjiżna? Il-mod kif ħadmu, mhux fit-teorija biss, it-teorija u l-prattika kif ħadmet f'pajjiżna. Li jekk għandek euro inti, jekk jiena, ħanati eżempju sempliċi. Jiena dealer tal-karozzi. U inti għandek appartament għal-beħ. U dal-appartament jiswa 100 euro. U jiena għandi il-flus fidejja li ġenerajtom mill-attività ekonomika tiegħi, ġejt għandek u xtrajt dal-appartament u infaqt 100 euro għandek. Mela wieħed jista' jgħid li din hija nefqa, imma hija nefqa bil-galbu. Hija nefqa ta' investiment li dak l-appartament li jiena xtrajt minn għandek b'100 euro sen oħra se jkun jiswa 120, 115, 125 euro. Mela għamilt nefqa imma għamilt investiment. Il-probabilità hija li inti dak l-appartament ma kontx xtrajtu 100 euro, ma xtrajtu 80 euro, ma inti għamilt marġini ta' profit. U inti b'dak il-profit li għamilt issa tgħid ma ħaqni illi kolli karozza sabiħa, u inti ġejt għandi u xtrajt karozza minn għandi għal 30 euros biex nagħti dan l-eżempju li jiena nkun xtrajta 25 u allura dak il-flus li jien infaqt għandek ġew lura għandi u jiena hemmhekk il-flus li infaqt għandek qed jiffinanzjaw mill-ġdid nefqa li nista' nagħmel għand ħadd ieħor adaptat. Dak huwa l-mod kif taħdem l-ekonomija. U dan huwa l-mod kif aħna rridu ninċentivaw lin-nies biex jonfqu. Għaliex għal kull euro li inti tonfoq dak il-euro mhux biss infaqtu imma ġi lura għandek. U dak huwa l-mod li rridu nerġgħu ninċentivaw lin-nies biex iva aħna m'għandniex problema ta' likwidità f'pajjiżna. Ir-realtà turi illi f'Marzu li għadda id-depożiti fil-banek tagħna żdiedu. Talaw il-fuq dik hija realtà. Fattuali hemm l-istatistika li ma tista' tmeri xejn dak li qiegħed ngħid, id-depożiti fil-banek ta' issa. Il-mument mhux inħallu l-flus fil-bank, għax ma jaqbillekx tħalli l-flus fil-bank, jaqbillek toħroġ il-flus tinvesti bil-galbu dan huwa l-messaġġ li nagħmel lin-negozji tagħna. Ħafna ħasbu anke inti semmejta, ma semmejt inti dak li qed jgħidu nies ma ġejja daqq ekonomika. Iva, jista' jkollok diffikultajiet jiena nħares lejn il-pożittiv u ngħid illi aħna fl-istess mod li wrejna lil kulħadd lid-dinja kollha kemm konna kapaċi noħorġu malajr mill-aspett mediku, mill-problema li kulħadd tantiċipa li se jkollna f'pajjiżna bl-istess mod, se nqabdu l-ekonomija tagħna terġa' taħrab il-qudiem malajr. Għal daqstant, dan l-appell li nagħmel lin-negozji tagħna. Dal-perjodu li kulħadd beda jħares lih b'ċertu apprensjoni, jien ngħid se jkun l-isbaħ perjodu f'pajjiżna fejn se nerġgħu nuru l kulħadd kemm jaqbillek li tinvesti u kemm se jirnexxilna ndawru dik ir-rota ekonomika malajr il-qudiem bis-saħħa il-qudiem
u ngħidu li kemm għandna pajjiż li huwa reżiljenti mill-aspett tas-saħħa, reżiljenti mill-aspett tal-ekonomija, pajjiż li huwa attrajenti li tgħix fih, pajjiż li huwa attrajenti għall-FDI, għal Foreign Direct Investment, pajjiż li huwa attrajenti rajna. F'din il-pandemija stess Baxter sħabbar għall-Ministru Silvio Xkembri din il-ġimgħa żiedet l-impjiegi tagħha, żiedet bitt impjieg. Din dawn huma r-realtajiet li kellna f'pajjiżna. U minix qed ngħid li m'għandek setturi fit-turizmu fost oħrajn illi kellhom impatt, imma dak l-impatt għamilna cushioning tiegħu. Għal daqsta għalhekk għamilna l-weight supplement. Issa, il-weight supplement illum fir-realtà li ħirġin, mhux li ħirġin illum jiena l-pandemija nħallija warajja. Illum qed inħarsu lejn il-fażi tar-recovery ekonomika illum qabel għada. Jagħmel sens sosten jew jagħmlu sens sosten għal mument transitorju imma inċentivi li jistimulaw mill-ġdid l-ekonomija tagħna. U definittivament qed inħarsu lejn dak il-mudell ta' inċentivi ta' stimulu ekonomiku li n-nies tinċentivhom joħorġu mid-dar, joħorġu jagħmlu l-investiment, joħorġu jonfqu, dak huwa li jagħmel il-pajjiż tagħna sabiħ. Li inti n-nies ma tbeżżaħħomx. Li inti fin-nies tagħti sens ta' ottimizmu fattwali, oġġettiv, imma li tagħtihom il-kuraġġ. U dak il-kuraġġ li kellna f'dawn l-aħħar 7 snin, dak il-kuraġġ li kien jgħidlek ixtri appartament u ikrieħ u jaqbillek tagħmel hekk milli tħalli l-flus il-bank. L-istess filosofija li mexxietna f'dawn l-aħħar 7 snin hija l-istess filosofija li se tkun qed tmexxina fis-snin li ġejjin. Jiena nħares il quddiem fiduċjuż ħafna illi l-irkupru ekonomiku se jkun sabiħ bl-istess mod illi immaneġġajna b'mod mill-aktar tajjeb is-sitwazzjoni mill-aspett mediku. Dil-pożittività mhux qed jgħidha biss Robert Abela, imma dil-pożittività tikkonfermawha credit rating agencies internazzjonali bħal Fitch, Standard & Poor's u din il-ġimgħa anke l-Aġenzija Ġermaniża Credit Reform li kollha qegħdin jgħidu illi l-credit rating ta' pajjiżna huwa stabbli. Issa aħna nafu li daw iċ-ċertifikati jekk xejn jgħinu biex li nerġgħu niġbdu lejn pajjiżna anke investiment barrani. Int għandek pajjiż li jidher li huwa lest li l-nelbu r-restrizzjonijiet kollha lest biex joħroġ jilgħab il-logħba futbol tiegħu. Kif irnexxielna dan again niksbu ċertifikat bħal da f'din is-sitwazzjoni? Bla dubju kif konna qegħdin nitkellmu, ir-reżiljenza li għandu pajjiżna. U hija dik ir-reżiljenza li għandu l-poplu, ir-reżiljenza li għandhom il-businesses, l-impjegati tagħna li bil-forsi rid insellem lil ħaddiema tas-setturi kollha tagħna li f'dan il-perjodu setgħu tażnu, setgħu beżgħu minflok ħadmu kemm felħu u wrew kuraġġ li ma bħalu. Huwa dak l-istess kuraġġ li jiena rrid nara għall-ġejjieni, għall-lum, għal-għada, għaż-żmien illi ġej li kulħadd irid jerġa' jifhem illi r-ritorn għan-normalità ifisser li jaqbillek taħdem. Li ma jagħmilx sens illi inti tgħid jien għandi 800 deħlin mela ħanoqgħod id-dar. Dak ikun l-ikbar żball li wieħed jista' jagħmel. U din ma ngħidix għada, ngħidha illum. Illum kulħadd irid jifhem illi dak il-weight supplement kien meħtieġ fil-mument illi kien meħtieġ, jista' jkun li għal numru ta' ġimgħat oħrajn jibqa' meħtieġ, jibqa' jitħallas sakemm in-negozji tagħna jkun jiġi żgurat li ma jaqgħux lura, ma jkunx jagħmel sens li inti tajt support lin-negozju fuq irtirajtulu fl-iktar mument kruċjali. Mela allura wieħed irid iħares imma lejn filosofija li jaqbillek taħdem. U għal daqstant hekk kif fil-setta tneħħija ta' miżuri restrittivi li jmiss inkunu qegħdin nerġgħu niftħu fost oħrajn child care centers tagħna skola sajf ukoll hemmhekk se jkun ifisser li aktar ġenituri illi tajna weight supplements sabiex jistgħu joqogħdu id-dar ma' tfal tagħhom jistgħu jirritornaw lura għax-xogħol anke jekk ukoll ikollna modelli ta' xogħol differenti fost oħrajn bl-introduzzjoni ta' telework li kellna fejn f'numru ta' setturi kienet suċċess, dawk jistgħu jibqgħu jitħallew hemmhekk dak il-modelli fejn wieħed jilħaq dal-arranġament bejn min ħaddem u min jaħdem imma li inti iva rridu naċċettaw din ir-realtà u hekk se nkun kif kont oġġettiv dejjem se nkun hawnhekk fatwali wkoll. Il-messaġġ huwa wieħed lin-nies li iva rridu mmorru lura għan-normalità tax-xogħol, tirridu nifhmuha. Dan kien perjodu fejn iva kien hemm realtà differenti fejn inti mhux normali li t-tifla tiegħek, it-tifel jien nara mit-tifla tiegħi illi tqum filgħodu fejn imdorrija b'rutina dixxiplinata. Qamet filgħodu, marret l-iskola, għandek timetable, għandek il-ġurnata li tvarja minn waħda l-oħra, mela hemm il-normalità, hemm rutina tfal tagħna. Di tħarbtet. U tħarbat ukoll il-progress edukattiv ta' tfal tagħna. Is-supplementajna biċċa minnu bl-online teaching,
fl-opinjoni tiegħi għatfadlinna biex immorru għall-istess effiċjenza ta' meta inti qiegħed ikollok it-talim fiżiku f'ġewwa klassi, fiċ-ċirkostanzi għamilna l-aqwa li stajna, flok waqqafna kompletament it-talim tagħna is-supplementajnieh bl-online teaching, imma ir-realtà hija li rridu mmorru għar-rutina tan-normalità. U għal daqstant il-ftuħ ta' Child Care Center se jkun pastajje f'dik id-direzzjoni ta' skola sajf ukoll f'dik id-direzzjoni, imma hija realtà wkoll li għandna ħafna ħaddiema llum mill-workforce tagħna li għadhom qegħdin id-dar. U għal daqstant l-inċentiv lil dak il-ħaddiema jrid ikun li jaqbel illi inti tmur lura fuq il-post tax-xogħol naturalment bil-prekawzjonijiet. Kollha illi hemm bżonn jaqbel ukoll għat-tfal tagħna jaqbel għall pajjiż b'mod ġenerali. U jekk tgħid li r-ritorn għan-normalità ma jista' qatt isir għar-ritorn għan-normalità sħiħa jekk aħna nkunu qegħdin ngħixu f'ċirkostanza ta' tittoqgħod id-dar, għandek it-tfal id-dar, dawn huma affarijiet li ibedu milli inti tmur lura normalità. Sa irridu naġġustaw bil-mod, ma jiena ottimist għaliex bl-istess mod li kulħadd qal se jkollna negattiviżmu, problemi u diffikultajiet. Qatt maċċettajt, jekk tgħid li xi ħaġa li qatt maċċettajtha f'dawn l-aħħar ġimgħat, kien li nħalli l-biża' tikkundizzjona d-deċiżjonijiet li naqa' għal xi sens fejn il-biża' telep ir-raġuni, il-biża' telep il-fatti, il-biża' telep l-ottimizmu. Le, dawn huma realtajiet li llum f'pajjiżna nistgħu ngħidu meta aħna il-ċifri mediċi tant huma inkoraġġanti ejja morru lura għan-normal sħiħ illum qabel għada. Prim-Ministru, l-aħħar mistoqsija, aspett ieħor fejn rajna l-Gvern jieħu deċiżjonijiet ibsin ħafna, kien fejn jidħol qasam tal-immigrazzjoni regolari f'pajjiżna. Malta imxiet mal-obbligi internazzjonali tagħha, għamlet hawn min jgħid iktar milli kellha tagħmel, imma għaliex għadna qegħdin nitħallu waħedna nerfgħu dan il-pis proporzjonat? B'mod interessanti l-bieraħ kellna l-kap tal-Oppożizzjoni li f'diskors li għamel ta' ċertifikat lill-ħidma tal-Gvern fejn qabel illi dan il-Gvern qiegħed isalva l-ħajjiet. L-ewwel darba li smajta ħadd pjaċir b'dan l-istatement huwa l-verità jikkontrasta però mal-pożizzjoni li qed jieħdu membri ewlenin oħrajn tal-Oppożizzjoni fosthom il-kewli mewlieni għall-ġustizzja li min-naħa jipprova jixħet il-membri tal-forzi armati tagħna il-ħabsa l-omorhom għaliex jgħid li ma jsalvawx il-ħajjiet, anzi li waslu għat-telf ta' ħajjiet mar pass ieħor, min-naħa l-oħra għandek il-kap tal-Oppożizzjoni li qed jgħidilna li dan il-Gvern qed jagħmel minn kollox biex isalva il-ħajjiet. Infakkar illi sal-lum għad għandna il-portijiet tagħna li huma magħluqin mhux għall-immigranti, magħluqin b'mod ġenerali jekk jiġi biex jidħol cruise liner illum f'pajjiżna ma jidħolx għaliex il-portijiet huma magħluqin. L-istess jott għall-ajruport. Għal daqstant li ħadna dik il-pożizzjoni aħna li Malta ma toffrix a safe dak li jissejjaħ a safe place of safety għad-diżembarkazzjoni ta' immigranti u bqajna konsistenti ma' dik il-pożizzjoni. Però fl-istess waqt aħna ma nqasna qatt f'ebda waqt mill-obbligi tagħna li għandna bid-dritt internazzjonali li għandna fuq bażi umanitarja li nsalvaw l-impjiegi. Ma dejjem jiena dan nuqqas ta' konsistenza li kont qed nisma' minn ċertu setturi li kif tistinti talaq l-ajruport. U fl-istess waqt ikollna sitwazzjoni fejn immigranti jiddaħlu b'mod indiskriminat ġewwa pajjiżna. Kellek dis-sitwazzjoni u għal daqstant kull pass li ħadna aħna dejjem isnieħ f'dan il-kuntest partikolari illi ġie fuqna mingħajr ebda preċedent. Hija realtà li qegħdin nagħmlu minn kollox biex nenforzaw fuq il-kunċett ta' solidarjetà bejn l-istati membri, l-solidarjetà li tfisser fost oħrajn li tissarraf f'rilokazzjoni tan-numru ta' immigranti illi għandna kemm f'pajjiżna kif ukoll il-barra minn xtutna, kulħadd jaf bħalissa hemm numru ta' immigranti illi qegħdin nospitawhom ġewwa numru ta' dajjes il-barra minn xtutna, imma din hija problema illi dejjem eżistiet f'dawn l-aħħar snin u llum wieħed iħossha iżjed fil-kuntest ta' emerġenza ta' saħħa nazzjonali f'pajjiżna u f'numru ta' stati oħrajn illi ma' kull min qegħdin nitkellmu aħna qed nitkellmu ma' diversi stati kollha qegħdin jgħidulna aħna għandna l-istess diffikultà li għandkom intom biex inkunu nistgħu ndaħlu immigranti u naċċettaw li jkun hemm dan il-prinċipju tar-relokazzjoni. Però din mhix problema ta' Malta u għamilna minn kollox u konna sodi, ħadna pożizzjoni fuq l-operazzjoni Irini ftit tal-ġranet ilu li kienet waħda soda anke fil-mod kif ivvutajna. Bqajna sodi b'mod kalibrat imma għaliex inti wkoll tittifhem illi hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar taħdidiet
dwar diskussjonijiet ma' diversi stati membri oħrajn fl-Unjoni Ewropea illi huma sensittivi li ma jitkellmux biss dwar l-immigrazzjoni ma dwar diversi affarijiet oħrajn. Fl-aħħar mill-aħħar però il-punt bażiku jibqa' wieħed li mhix qed nitkellmu li s-soluzzjoni mhix ir-relokazzjoni. Nerġa' mur għal dak li tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni hemm punti fejn qbilna u nħu pjaċir li nkunu qegħdin naqblu fuq ċertu punti, però semma li s-soluzzjoni hija waħda tar-relokazzjoni, ġifieri li jitqasmu l-immigranti bejn numru ta' pajjiżi. Is-soluzzjoni mhijiex dik, is-soluzzjoni turik illi hija fix-xtut libiċi. Jekk aħna mhux se mmorru għal dik is-soluzzjoni li l-problema naqbduha fis-sors tagħha u l-problema hija li qiegħda ġewwa l-Libja, qiegħda ġew pajjiżi Afrikani oħrajn. Inutli li inti tgħid mela tattakkax il-problema fil-Libja, tindirizzax il-problema li hemm fil-Libja. Ħalli l-immigranti jaqsmu, ħalli it-traffikanti, nfakkar, li huwa qed nitkellmu dwar traffikanti ta' li qed jagħmlu l-flus minn fuq id-dbatijiet tan-nies. Ħallihom jaqsmu. Wieħed jara jekk ikunux fl-essejjar Libjana, jiġux għal dik Maltija, jmorrux f'dik Taljana tan-naħa ta' Lampedusa, forsi jerqu fit-triq sakemm jaslu u nsalvawhom aħna. Għaliex dawn huma realtajiet. Dik mhux soluzzjoni, mela li tħalli n-nies jerqu hija soluzzjoni. Inti s-soluzzjoni tkun illi f'dawk fix-xtut libiċi hemmhekk irridu mmorru, hemmhekk tkun is-soluzzjoni Ewropea. U aħna rridu nkunu b'dak li qed nagħmlu determinat li nkunu katalisti għal dik is-soluzzjoni. Is-soluzzjoni tkun waħda umanitarja wara kollox, ma ninsewx li dawn huma persuni li qegħdin ibatu. Vera, għandek min huwa economic migrant, imma għandek ukoll ħafna nies li qegħdin ibatu u l-fatt li inti tirkeb dajsa ċkejkna li forsi tesa 20 ruħ u jitilgħu 60 ruħ fiha b'magna żgħira, nisa tqal, trabi u jaqsmu 200 mil, tista' turik ħaġa oħra ħlief li dawn huma nies li huma disprati, m'hemmx dubju li jekk hu, mela allura issa jew ħanitkellmu b'sens ta' x'jaqbel politikament, jew ħanitkellmu f'terminu ta' x'jaqbel lilna ta' x'għandna nagħmlu anzi iktar milli x'jaqbel bħala bnedmin. U din hija fl-aħħar mill-aħħar sitwazzjoni ta' umanità. Mhux biss kemm int se tkun popolari f'termini politiċi, jekk qed nitkellmu dwar termini ta' populiżmu nafu wkoll il-koll fejn hu s-sentiment madwar l-Ewropa kollha. Imma se nerfgħu il-pis tagħna bħala bnedmin issa u ngħidu dawn huma nies li qegħdin ibatu. Fl-istess waqt nifhmu li pajjiżna ma jiflaħx iżjed. Pajjiżna il-massimu tiegħu mhux qabżu b'ħafna. Jekk iċ-ċentri tagħna jefilħu tant, illum għandna 4,000 immigrant f'pajjiżna, 1% tal-popolazzjoni tagħna. Mela Malta ma tiflaħx iżjed, Malta qed tagħmel dak kollu li tista' f'dak li huwa l-koordinament tas-salvataġġ, qegħdin insalvaw ħajja wara ħajja wara ħajja, filwaqt li ħadd ieħor ikolli ngħid qiegħed joqgħod plaċidu. Għaliex vera kellna kritika minn pajjiżi oħrajn, kellna kulħadd tajjeb għal kritika xi kritika faċli li inti tiktib jien l-ammont titri li nirċievi u jgħidulna se noħdukom f'qorti u f'qorti oħra u f'qorti oħra. Kulħadd minn kullum kien l-attakki ġejjin u jiena nwieġeb dejjem bl-istess mod imma x'soluzzjonijiet qed ittuna. X'għajnuna qegħdin ittuna? Milli net jgħidilna li qed nabdikaw mill-obbligi internazzjonali tagħkom, jien dejjem iwieġibhom bl-istess mod, immintom qed tagħmlu farka ħdej il-ħafna li qed nagħmlu aħna biex issalvaw il-ħajjiet u r-risposta qatt ma tiġi lura. Għaliex dik hija r-realtà li aħna qed nagħmlu minn kollox biex insalvaw il-ħajjiet. Mhux bil-paroli, bil-fatti. Aħna kontinwament insalvaw il-ħajjiet li ħadd ieħor joqgħod jarhom minn ajruplan u ma jagħmel xejn biex isalva. Aħna bil-forzi armati tagħna, jekk hux b'dajjes privat, jekk hux b'kull forma oħra, noħorġu fuq il-baħar u nsalvaw il-ħajjiet, indaħlu l-immigranti mill-arqiet, dawk huma r-realtajiet. Issa nżommuhomx fuq dajsa. Nżommuhomx fuq żewġ dajjes, fuq 3 dajjes. Ir-realtà hija li kull min qiegħed fuq dawk id-dajjes kieku ma kienx għall-interventi tal-Istat Malti ereq illum il-ġurnata. Fuq dawk id-dajjes tgħidli s-soluzzjoni ideali li għandna 300 immigrant fuq 3 dajjes tal-Captain Morgan f'dan il-mument. Ideali mhijiex, imma li nista' niżgura huma li qegħdin komdi, li qegħdin jingħataw ikel kemm hemm bżonn, xorb kemm hemm bżonn, il-kumditajiet kollha. Imma l-messaġġ li jintbagħtu wkoll bħala pajjiż, il-messaġġ li din hija sitwazzjoni umanitarja, imma fl-istess waqt Malta ma tiflaħx iżjed u iva jien minn dejjem kontu dejjem se nibqa' ta' din l-istess pożizzjoni u fehma li dawk huma nies bħalek u bħali li jeħtieġilhom u jridu jingħataw kull rispett għandhom id-dinjità tagħhom, fl-istess waqt imma Malta hija dik illi hi. Ebda jiena konvint li fil-fond ta' qalbu ngħidu x'ngħidu, ebda Malti, ebda Awċi, ebda persuna li tgħix dal-Gżejjer. Ma trid tara dik it-tarbija żgħira ta' sena, ta' sentejn, ta' 5 snin li tereq.
U dik tibqa' fuq il-kuxjenza tagħna jekk aħna nħallu l xi ħadd minn dawn il-persuni jereq. U stajna għamilna xi ħaġa biex ma nħalluhx jereq, dak huwa pis li rridu nġorruh fuqna għal umurna kollha. Mill-banda l-oħra ma nistgħux inkunu f'pajjiżna a free for all port li jinfetaħ jidħlu kemm jidħlu immigranti u ħadd ma jagħmel xejn. U dik hija pożizzjoni konsistenti li se nibqa' nżomma, se nibqa' nkun ferm dwarha mhuwiex sew. Mhuwiex sew li aħna ma jkollniex din l-għajnuna, dan il-sens ta' solidarjetà. Kien hemm żviluppi pożittivi f'dan l-aħħar ġranet, bqajna dejjem taħdidiet intensivi ta' kuljum biex dan is-sens ta' solidarjetà li wara kollox hija imsejsa fuq l-Unjoni Ewropea, da' sens ta' solidarjetà jiġi imsarraf fil-prattika, ikollna rilokazzjoni imma fl-aħħar mill-aħħar li lim ir-rilokazzjoni ejja nitkellmu bħal Unjoni Ewropea issa bħal Ewropa se nagħmlu fil-Libja hemmhekk qiegħda s-soluzzjoni, din is-soluzzjoni li tindirizza x'qed jiġri fi xtut libiċi li tara illi jieqaf it-traffikar minn hemmhekk tibda li l-ewwel tattakka traffikar t-immigranti. Dik hija s-sors minn hemmhekk. It-tieni huwa li wieħed jiżgura li l-kundizzjonijiet li hemm fuq ix-xtut libiċi ma jkunux tali li jinkoraġġixxu li persuna tieħu sogru għal ħajjita u tgħid ħanaqsam 200 mil fuq dajsa ċkejkna x'jaqbilli nieħu dak is-sogru milli nibqa' fejn qiegħed. Dawk huma r-realtajiet u aħna lesti li nkunu fuq quddiem nett biex iva nofru din is-soluzzjoni mhux waħedna. Malta ma tistax toffri soluzzjoni waħedha għal x'qed jiġri Libja. Soluzzjoni ta' Unjoni Ewropea, soluzzjoni ta' Ewropa li ma tistax imma tala għajnejha għal din ir-realtà. Għal daqstant iva hemmhekk ukoll inħares il qudiem li gżira ċkejkna imma li tkun katalista f'dil bidla illi trid issir. Grazzi ħafna Prim Ministru da din l-intervista, grazzi lilkom li segwejtuna u nixtieqilkom il-kumplament tal-ħadd tajb. Nsemmilkom.